Bi spazju miftuħ li nagħta dehra kompletament ġdida fl-isfond, il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pjazza Antoine de Paul f'Raħal ġdid. B'investiment ta' kważi 4 miljun euro din il-pjazza tissimbolizza logħti ta' ħajja mill-ġdid lil-lokalità ta' Raħal ġdid. Barra minn hekk, din il-lokalità titqies bħala ċentru kummerċjali u għalhekk il-pjazzi għandhom isiru spazju fejn wieħed jista' jimraħ f'ħajja soċjali. Kemm ikun aħjar kieku fil-pjazzett lil-nies inkomplu nagħtuhom aktar spazju fejn jimirħu. L-laqdiet ċivili u reliġjużi kollha nofrulhom aktar opportunitajiet biex f'ambjent ferm isbaħ fi spazji miftuħa fejn għandna illum bħal din f'Raħal ġdid ikun post sigur fejn itellaw l-attivitajiet tagħhom. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif il-proġett ħaseb ukoll biex tiġi rdoppjata ż-żona pedonali. Tul il-proġett kien issalvagwardjat ukoll l-aspett ekoloġiku tal-pjazza, hekk kif tħawlu madwar 50 siġra u 300 tarbuxella fil-waqt il-maġġoranza tas-siġar li kienu preżenti qabel tħawlu mill-ġdid fi ġnien il-Mediterran li l-aċċess għalih se jkun mill-pjazza stess permezz ta' Green Corridor. Dr. Muscat innota li minn dan il-proġett mhux se jibbenefikaw biss ir-residenti Pawlisti iżda l-poplu kollu b'mod partikolari n-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta. Bħala gvern ħdimna sabiex lin-nies ta' Raħal ġdid u jien ngħid ferm aktar minn hekk għax Raħal ġdid huwa iċ-ċentru anke l-lokalitajiet għan-naħa t'isfel ta' pajjiżna u anke ċ-ċentru kummerċjali b'għad kbir ta' negozji li jkun fih ikun hawn verament l-ambjent illi jixraq. Kemm is-Sindku ta' Raħal ġdid Dominic Green ma kif ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u l-Komunitajiet Silvio Parnis saħqu fuq l-importanza li dan il-proġett għandu għal-lokalità. Is-Segretarju Parlamentari nnota li minn dejjem kienet ħolma tiegħu li jara l-Pjazza Antoine de Paul ċentru soċjali u kummerċjali. Fakkar li kien biswar l-2013 li l-Gvern alloka l-fondi għal dan il-proġett wara snin ta' patija minn gvernijiet preċedenti li ma tawx l-importanza meħtieġa lil dawn l-inħawi ta' pajjiżna.